Fit-30 ta' Mejju ħossukom kburin li bil-vot tagħkom tistgħu tnaqxu isimkom fuq tkomplija ta' dan il-kapitlu sabiħ għal pajjiżna. Sostna dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt li kien jitqalb folla sabiħa ta' nies li nġabru biex jisimgħu id-diskors tiegħu fil-Mosta. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif ninsabu ftit jiem biss il-bot minn deċiżjoni importanti ħafna li tiddetermina l-futur tal-Maltin u l-Awċin, il-manifest elettorali jara kif il-Partit Laburista ikun miegħek f'kull pass tal-ħajja. Dr. Bela qal kif din l-elezzjoni ġenerali ġib sfidi kbar hekk kif l-ebda partit politiku fl-istorja kollha ta' pajjiżna qatt ma rebaħ ir-raba' mandat tiegħu, però tenna li flimkien determinati li naslu. Hawn appella lin-nies biex jgħinu lil dan il-moviment enerġetiku jibqa' jiġġenera l-ġid u għalhekk il-vot ta' 30 ta' Mejju li ġej se jkunu tkomplija ta' dan il-kapitlu sabiħ għal pajjiżna. Niġi qudiemkom illum u nitlobkom biex tkunu miegħi, biex tgħinu lil dan il-moviment tal-ġid. Dan il-moviment enerġetiku biex iġib aktar riformi, aktar bidla, aktar progress soċjali u ekonomiku, aktar investiment lej pajjiżna, iktar ħolqien ta' xogħol. U għalhekk ħbib tiegħi nistedinkom iva idħlu fl-istorja fit-30 ta' Mejju ħossukom kburin bil-vot tagħkom għax dakinhar intom tistgħu tnaqxu isimkom fl-istorja fuq it-tkomplija ta' dan il-kapitlu tant sabiħ u eċċitanti ta' pajjiżna. U għatenna li fil-manifest elettorali int Malta issib proposti li jolqtu lil kulħadd fosthom iż-żgħażagħ, is-self-employed, il-pensjonanti u ħafna aktar, u dan il-ġid se jkompli jinħoloq b'ekonomija b'saħħitha. Dan għaliex il-Prim Ministru sostna li dan hu twemmin Laburista li joħloq il-ġid biex igawdu ħafna. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru aċċenna kif wieħed mill-pilastri importanti fil-manifest huwa dak tal-ugwaljanza, l-ugwaljanza bejn is-sessi fuq il-post tax-xogħol, fid-drittijiet ċivili u li kulħadd ikollu ċans jimxi l qudiem fil-ħajja. L-ugwaljanza illi il-manifest tagħna huwa pilastru tagħha. U kburi ngħidha jiena din. Anzi, huwa l-uniku manifest illi huwa pilastru tal-ugwaljanza. L-ugwaljanza bejn ir-raġel u l-mara. Għandna l-aqwa programm għall-avvanz tal-mara. Bl-istess mod imbagħad l-ugwaljanza fuq il-post tax-xogħol. Fuq kollox l-ugwaljanza l kulħadd. Għax f'dan il-pajjiż tkun komdu li tkun int. U dak li int m'għandux jisvantaġġak. Hawn tkellem dwar id-differenza bejn il-Partit Laburista li vota favur iktar quliet għal mijiet ta' familji u l-kap tal-Oppożizzjoni li vota le u dawwar wiċċu milli jiskuża ruħu mal-familja ġdida li kellhom it-trabi permezz tal-IVF. Hawn semma l-ħemel ta' miżuri li jinsabu fil-manifest elettorali fosthom il-kickstart taż-żgħażagħ, is-super bonus, SME Boost, My First Home, l-aqwa bidu għall-familji, Our Next Home u miżuri b'garanzija għall-anzjani. Dr. Bela tenna li mill-lanqas jaf b'kemm tikber l-ekonomija tagħna, ma jistax ikun fdat li jkompli jkabbara u mill-lanqas jaf x'inhu fiscal forecast. Ma jistax ikun fdat budget ta' 9 biljun euro fis-sena. Għalhekk temm jgħid li aktar minn qatt qabel issa hija kwistjoni ta' kredibilità u kompetenza biex pajjiżna jimxi l-qoddim. Għana grati ħafna lejn il-fiduċja li joġobkom tisilfuna u ta' kuljum dik il-fiduċja irridu nrodduha f'aktar u aktar ħidma għalikom għalhekk kunu magħna biex nieħdu lil Malta aqwa fil-livell li jmiss għax intom Malta u Malta intom Malta, intom Malta, il-ħolma tiegħek, il-ħolma tagħkom, il-proġett tagħna. Grazie.